Issa nistieden lil-Cyrus Engerer umbat lil-Ryan Kallus. Nitlobkom illi tkunu osra fl-interventi taqom għax il-għalix fadal ħafna konsiljera li du jam l-interventi taqom. Senjura President, Aziz Kap u sħabi konsiljera. Niftakar l-ewwel darba li tlajt fuq dan il-podium bħal Christabel dak kien sentejn ilu. Nammetti illi kont eċitat ħafna qalbi kienet tħabbad 6-6 mhux għax illum mhijiex għax naħseb għadni b'istess mod eċitat, però kont kburi iktar mill-eċitat. Fuq dik in-nota kont bdejt dak l-ewwel diskors tiegħi. Għaddew sentejn u għal darba oħra nerġa' nibda diskors tiegħi billi ngħid kemm jien kburi li qed nindirizza l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Kburi għax il-Partit Nazzjonalista matul dawn it-30 sena li ili jiena ngħix kien il-forza politika li spirat bidla u progress, immodernizza l-ekonomija tagħna u tagħna tama ta' futur aħjar lill-ġenerazzjonijiet il-ġenerazzjonijiet ġodda kollha. Ksibna dan kollu flimkien u dan is-suċċess ħadd ma jista' jħodulna, l-ebda partit ieħor ma jista' jħdilna dan is-suċċess. Kburi għax il-Partit Nazzjonalista fehem il-bżonn li l-poplu Malti jrid jgħix f'demokrazija, fejn kulħadd jiġi trattat indaqs bl-istess mod. Fit-tmeninijiet dan kien medet. Ksibni għad-demokrazija u flimkien ma waqafniex għax ridna l-aqwa u l-aħjar għall-poplu Malti. U ħdimna sabiex Malta saret membru tal-Unjoni Ewropea fejn fost l-oħrajn saħħaħna l-valuri tas-solidarjetà, it-tolleranza u l-ugwaljanza li fuqhom hija mibnija l-istess Unjoni Ewropea. Ta' dan jiena kburi wkoll. Però kburi wkoll mhux biss bil-passat tal-Partit Nazzjonalista, iżda talli qiegħed nirrappreżenta dan is-suċċess anke fir-rwol tiegħi llum ta' Viċi Sindku fil-Kunsill Lokali ta' Sliema. Hemmhekk bi kburija kuljum f'isem il-Partit Nazzjonalista niddefendi l-valuri tagħna anke meta esperjenzajna l-iktar żminijiet diffiċli. Bħalma esperjenza il-Partit Nazzjonalista bosta drabi, kull sfida tista' tintrebaħ. U Malta għandha bżonn il-Partit Nazzjonalista jegħleb l-isfidi tiegħu sabiex jilħaq l-aspettattivi tal-pajjiż. Il-bżonn bħalissa hu li nadattaw il-valuri tajbin tagħna għar-realtajiet tas-soċjetà li qegħdin ngħixu fiha llum. Din hi l-isfida prinċipali, din għandha tkun it-triq il quddiem, irridu nibqgħu nkunu relevanti. Il-valuri tagħna għandhom ikunu relevanti għall-bżonnijiet tas-soċjetà tal-lum. Ejja naħdmu sabiex il-Partit Nazzjonalista jerġa' jsir dak il-partit miftuħ għal kulħadd. Partit li rikonoxxi d-diversità tas-soċjetà. Partit li fih kulħadd ikun rappreżentat għaliex diki d-DNA tal-istess partit tagħna. Id-DNA tagħna hi waħda ta' inklużjoni u ta' diversità. Din id-diversità irrappreżentata f'din l-istess sala. Minkejja li xi wħud forsi matul dal-ġranet għataw qalbhom milli jiġu hawnhekk il-lejla. Ejja naħdmu sabiex niddefendu l-maġġoranza. Maġġoranza ta' Maltin li tirrispetta u hi kburija bil-protezzjoni ta' kull individu fis-soċjetà. Ejja nirriflettu fil-partit is-salvagwardjar tal-minoranzi u nippromovu drittijiet indaqs għal kulħadd. Dak li jfisser li tkun demokristjan, li tpoġġi l-individwu fiċ-ċentru tal-ħidma tal-politika tiegħek. Aħna dak li għandna nkunu il-partit li jagħti l-istess drittijiet lil kulħadd, il-partit li jobot li jkollu nies u familji meqjusa ta' tieni klassi u mhux jikrehom hu stess. Id-drittijiet ċivili għandhom ikunu hemm għal kulħadd, irrispettivament tal-istatus soċjali, tat-twemmin, tar-razza jew tal-orjentazzjoni sessuali tal-persuna. Minkejja illi l-ewwel ċans ta' mħabba ta' persuna tista' tkun fallit. Ħalli ħadd fis-soċjetà ma jibqa' lura. Is-soċjetà diġà saret iktar tolleranti u dan uritu fit-28 ta' Mejju. Għandna bżonn naħdmu kollha flimkien biex inkunu partit modern u nneħħu darba għal dejjem kull tip ta' diskriminazzjoni, anke dik li għadha teżisti fiż-żwieġ. Kollegi, irnexxiena fil-passat nirrappreżentaw it-tammiet u l-aspirazzjonijiet tas-soċjetà Maltija u rridu nagħmlu l-istess illum. Palma Borċ Oliver Emmen u għaraf li l-Maltin rrid ikollhom stat indipendenti
bħalma Fenek Adami ara sinjali ta' żminijiet u ġab id-demokrazija, il-ġustizzja u l-ewwel libertajiet. Ejja llum ukoll inċandru l-valuri tagħna f'soċjetà moderna bibib. Kulħadd għandu jisma' minna li aħna rridu li kull persuna tkun irrispettata b'dinjità u b'drittijiet ċivili ugwali. Għaliex jgħidu x'jgħidu tal-Partit Laburista u jpinġuna kif jippruvaw jpinġuna, aħna għadna bżonjużi. Aħna bżonjużi għaliex għandna l-aqwa tim, inkluż il-Prim Ministru Dr. Gonzi, li għandu jkompli jgverna lil dal pajjiż. Ejja nħossuna eċitati u ejja jkollna qalbna tħabbad 6-6 bħalma kelli dakinhar li ġejta u fuq dal-podium għall-ewwel darba u bħalma kellna aħna l-ewwel darba li realizzajna li nistgħu nilħqu l-aspirazzjonijiet tal-poplu tagħna. Għandna sentej ejja naħdmu ħalli nagħmlu lil dawk kollha li vvutaw lill-Partit Nazzjonalista fil-passat matul id-diversi elezzjonijiet u lill-poplu Malti kollu gburi aktar minn qatt qabel tal-ħidma tagħna fil-partit u fil-gvern. Grazzi. Grazzi, Sajjes.